learningphrases.com. More information in the video description. Bonjour. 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 Bonjour il-kul ħadd. Bonjour il-kul ħadd. Bonjour il-kul ħadd. L-għodwa t-tajba. L-għodwa t-tajba. L-għodwa t-tajba. Ilni ma narak. Ilni ma narak. Ilni ma narak. Kuntent lil-tqajt miegħek. Kuntent lil-tqajt miegħek. Kuntent lil-tqajt miegħek. Narak wara. Narak wara. Narak wara. Narak dal-waqt. Narak dal-waqt. Narak dal-waqt. Saħħa. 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 Narak qaħda. Narak qaħda. Narak qaħda. Grazzi. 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 Toġobni. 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 Inti wist għad-daħk. Inti wist għad-daħk. Inti wist għad-daħk. Inti tajjeb wisq. Inti tajjeb wisq. Inti tajjeb wisq. Inti veru sabiħa. Inti veru sabiħa. Inti veru sabiħa. Inti veru sabiħ. Inti veru sabiħ. Inti veru sabiħ. Tħobni. Tħobni.
تبني انهبق حفنة انهبق حفنة انهبق حفنة من هبقش من هبقش من هبقش نمسيك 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 هل لينن عن إف هل لينن عن إف هل لينن عن إف شسمك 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 يسمني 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 انت من انت انت من انت انت من انت ين ستودنت ين ستودنت ين ستودنت نخدم لسبتار نخدم لسبتار نخدم لسبتار من لي ما بايزينت من لي ما بايزينت من لي ما بايزينت ين جرمانيز ين جرمانيز ين جرمانيز ين اسبانيول ين اسبانيول ين اسبانيول ين مكسيكان ين مكسيكان ين مكسيكان ين فرانشيز ين فرانشيز ين فرانشيز كم عندك زمن كم عندك زمن كم عندك زمن عندي 25 عندي 25
Andi 25. Shino. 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 Saro l'erba tawara nofs inar. Saro l'erba tawara nofs inar. Saro l'erba tawara nofs inar. Illum m'għandix ħin biex. Illum m'għandix ħin biex. Illum m'għandix ħin biex. Għada nagħlaq żmieni. Għada nagħlaq żmieni. Għada nagħlaq żmieni. Din is-sena ma rridx niċċelebra elu snini. Din is-sena ma rridx niċċelebra elu snini. Din is-sena ma rridx niċċelebra elu snini. Awguri falu sninek. Awguri falu sninek. Awguri falu sninek. Elo il-ġimgħa it-tajba. Elo il-ġimgħa it-tajba. Elo il-ġimgħa it-tajba. Il-vjaġġ it-tajjeb. Il-vjaġġ it-tajjeb. Il-vjaġġ it-tajjeb. Illum id-disa ta' Settembru. Illum id-disa ta' Settembru. Illum id-disa ta' Settembru. Illum x'inhu? Illum x'inhu? Illum x'inhu? Illum it-tlieta. Illum it-tlieta. Illum it-tlieta. Illum veru għandi x'nagħmel. Illum veru għandi x'nagħmel.
Illum veru għandi x'nagħmel. X'għamilt illum? X'għamilt illum? X'għamilt illum? Għada l-erba. Għada l-erba. Għada l-erba. X'ħat għamel għada? X'ħat għamel għada? X'ħat għamel għada? X'i trid tagħmel għada? X'i trid tagħmel għada? X'i trid tagħmel għada? Għada rrid niltaqa' ma' missieri. Għada rrid niltaqa' ma' missieri. Għada rrid niltaqa' ma' missieri. X'għamilt il-bieraħ? X'għamilt il-bieraħ? X'għamilt il-bieraħ? Tista' titkellem naqra iktar bil-mod? Tista' titkellem naqra iktar bil-mod? Tista' titkellem naqra iktar bil-mod? Tista' tirrepeti s-sentenza? Tista' tirrepeti s-sentenza? Tista' tirrepeti s-sentenza? Tista' terġa' tirrepeti? Tista' terġa' tirrepeti? Tista' terġa' tirrepeti? Tista' tiktiba? Tista' tiktiba? Tista' tiktiba? Tista' tispelli l-kelma? Tista' tispelli l-kelma? Tista' tispelli l-kelma? Tista' tispjega x'i tfisser din il-kelma? Tista' tispjega x'i tfisser din il-kelma? Tista' tispjega x'i tfisser din il-kelma? Ma smajtix.
Mas mai ti ish. Mas mai ti ish. Shit fisser. Shit fisser. Shit fisser. Ma fimch. Ma fimch. Ma fimch. Ma nistax nifhem l-espressjoni. Ma nistax nifhem l-espressjoni. Ma nistax nifhem l-espressjoni. Kif int? Kif int? Kif int? Jien tajjeb. Jien tajjeb. Jien tajjeb. Jien ferħan. Jien ferħan. Jien ferħan. Jien għajjien. Jien għajjien. Jien għajjien. Jien imdejja. Jien imdejja. Jien imdejja. Jien inkwetat ħafna. Jien inkwetat ħafna. Jien inkwetat ħafna. Blajt rih. Blajt rih. Blajt rih. Mhux inħossni sew. Mhux inħossni sew. Mhux inħossni sew. Għandi ħafna nkwiet. Għandi ħafna nkwiet. Għandi ħafna nkwiet. Tinkwetax. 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 Jien għandi laċċ. Jien għandi laċċ. Jien għandi laċċ. X'tixtieq tixrob? X'tixtieq tixrob?
Shtishti tishro. Nishti nishrop lilma. Nishti nishrop lilma. Nishti nishrop lilma. Tħabbol imbit. Tħabbol imbit. Tħabbol imbit. Kafe wieħed jekk jogħġbok. Kafe wieħed jekk jogħġbok. Kafe wieħed jekk jogħġbok. Nixtieq kikra kafe. Nixtieq kikra kafe. Nixtieq kikra kafe. Tħobbuq it-te. Tħobbuq it-te. Tħobbuq it-te. Trid tixrob te jew ilma? Trid tixrob te jew ilma? Trid tixrob te jew ilma? Minix bilaċ? Minix bilaċ? Minix bilaċ? X'tixtieq tiekol il-lejla? X'tixtieq tiekol il-lejla? X'tixtieq tiekol il-lejla? Kilt biżejjed? Kilt biżejjed? Kilt biżejjed? Infqajtu int? Infqajtu int? Infqajtu int? Ħammut bil-ġuħ. Ħammut bil-ġuħ. Ħammut bil-ġuħ. Nixtieq niekol. Nixtieq niekol. Nixtieq niekol. X'tixtieq tiekol? X'tixtieq tiekol? X'tixtieq tiekol? Nixtieq niekol insalata. Nixtieq niekol insalata. Nixtieq niekol insalata.
Gja kelt. Gja kelt. Gja kelt. Nishti nikol noodles. Nishti nikol noodles. Nishti nikol noodles. Nishti nikol soppa. Nishti nikol soppa. Nishti nikol soppa. Mandi sġġuħ. Mandi sġġuħ. Mandi sġġuħ. Għandek il-lista tal-għażliet? Għandek il-menju? Għandek il-lista tal-għażliet? Għandek il-menju? Għandek il-lista tal-għażliet? Għandek il-menju? Waiter, tista' ġġib il-menju? Waiter, tista' ġġib il-menju? Waiter, tista' ġġib il-menju? Waiter, tista' ġġib il-kont? Waiter, tista' ġġib il-kont? Waiter, tista' ġġib il-kont? X'tirrakkomanda? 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 Nista' nċempel qabel u nirriserva mejda? Nista' nċempel qabel u nirriserva mejda? Nista' nċempel qabel u nirriserva mejda? Kif inhu it-temp illum? Kif inhu it-temp illum? Kif inhu it-temp illum? Ħa tagħmel xita? Ħa tagħmel xita? Ħa tagħmel xita? Illum vera sħana.
Illum verras hana. Illum verras hana. Illum ix-xemx qiegħda tiddi. Illum ix-xemx qiegħda tiddi. Illum ix-xemx qiegħda tiddi. It-temp sabiħ illum. It-temp sabiħ illum. It-temp sabiħ illum. X'tixtieq tixtri? X'tixtieq tixtri? X'tixtieq tixtri? Nixtieq nixtri mappa tal-belt. Nixtieq nixtri mappa tal-belt. Nixtieq nixtri mappa tal-belt. Nixtieq nixtri par żarbun. Nixtieq nixtri par żarbun. Nixtieq nixtri par żarbun. Jekk jogħġbok qorini din. Jekk jogħġbok qorini din. Jekk jogħġbok qorini din. Kemm jiġu f'daqqa? Kemm jiġu f'daqqa? Kemm jiġu f'daqqa? Il-listra all jinwies. Il-listra all jinwies. Il-listra all jinwies. All jinwies. All jinwies. All jinwies. M'għandix flus. M'għandix flus. M'għandix flus. Tlift il-kartira. Tlift il-kartira. Tlift il-kartira. Irrid nibdel dollari ma' awri. Irrid nibdel dollari ma' awri. Irrid nibdel dollari ma' awri.
Il-bieraħ blajt riħ. Il-bieraħ blajt riħ. Il-bieraħ blajt riħ. Ma stajtx norqod. Ma stajtx norqod. Ma stajtx norqod. Blajt riħ u solt fil-għodu kollu. Blajt riħ u solt fil-għodu kollu. Blajt riħ u solt fil-għodu kollu. Kelli deni ta' 39 ċentigradi. Kelli deni ta' 39 ċentigradi. Kelli deni ta' 39 ċentigradi. Ma niflaħx inħossni minix f'sikti. Ma niflaħx inħossni minix f'sikti. Ma niflaħx inħossni minix f'sikti. Taqbadni u ġeħ ta' rassi kwiet. Taqbadni u ġeħ ta' rassi kwiet. Taqbadni u ġeħ ta' rassi kwiet. Għandi l-istonku juġani x'nista' nagħmel. Għandi l-istonku juġani x'nista' nagħmel. Għandi l-istonku juġani x'nista' nagħmel. Nispera jgħaddilek malajr. Nispera jgħaddilek malajr. Nispera jgħaddilek malajr. Il-ġilda tiegħi fina ħafna. Il-ġilda tiegħi fina ħafna. Il-ġilda tiegħi fina ħafna. Allerġiku għal xi ħaġa? Allerġiku għal xi ħaġa? Allerġiku għal xi ħaġa? X'inhu dak? X'inhu dak? X'inhu dak? Minhu dan? Minhu dan?
Menodan. Min o sit il kelp. Min o sit il kelp. Min o sit il kelp. Shamilt. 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 Fejn taħdem? Fejn taħdem? Fejn taħdem? Taħdem wisq. Taħdem wisq. Taħdem wisq. Kif taf? Kif taf? Kif taf? Fejn mort il-bira? Fejn mort il-bira? Fejn mort il-bira? Minu l-awtur favorit tijak? Minu l-awtur favorit tijak? Minu l-awtur favorit tijak? Minu l-attur favorit tijak? Minu l-attur favorit tijak? Minu l-attur favorit tijak? Tista tidħol? Tista tidħol? Tista tidħol? Għalaq il-bib jekk jogħġbok? Għalaq il-bib jekk jogħġbok? Għalaq il-bib jekk jogħġbok? Oqgħod bil-qiegħda jekk jogħġbok? Oqgħod bil-qiegħda jekk jogħġbok? Oqgħod bil-qiegħda jekk jogħġbok? Ikkalma. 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 Oqgħod kwiet. Oqgħod kwiet. Oqgħod kwiet. Titkellimx. Titkellimx. Titkellimx.
Jekk jogħġbok isma'. Jekk jogħġbok isma'. Jekk jogħġbok isma'. Jekk jogħġbok tagħmilx ħafna storbju. Jekk jogħġbok tagħmilx ħafna storbju. Jekk jogħġbok tagħmilx ħafna storbju. Iqaf ibki. Iqaf ibki. Iqaf ibki. Għala qed tibki. Għala qed tibki. Għala qed tibki. Stennini ftit. Nerġa' niġi fi ftit sekondi. Stennini ftit. Nerġa' niġi fi ftit sekondi. Stennini ftit. Nerġa' niġi fi ftit sekondi. Ejja nistrieħu 10 minuti. Ejja nistrieħu 10 minuti. Ejja nistrieħu 10 minuti. Ejja mmorru naraw film iċ-ċinema. Ejja mmorru naraw film iċ-ċinema. Ejja mmorru naraw film iċ-ċinema. Ma tistax tpejjeb. Ma tistax tpejjeb. Ma tistax tpejjeb. Immorru flimkien. Immorru flimkien. Immorru flimkien. Imxi ftit iktar bil-mod jekk jogħġbok. Imxi ftit iktar bil-mod jekk jogħġbok. Imxi ftit iktar bil-mod jekk jogħġbok. Titlifx ħin. Titlifx ħin. Titlifx ħin. Itfi il-mużika. Itfi il-mużika. Itfi il-mużika.
Itfi il-mobile. Itfi il-mobile. Itfi il-mobile. Meta ħad terġa' ittini l-flus lura? Meta ħad terġa' ittini l-flus lura? Meta ħad terġa' ittini l-flus lura? Għandi idea. Għandi idea. Għandi idea. Din hi idea tajba. Din hi idea tajba. Din hi idea tajba. Veru suġġett interessanti. Veru suġġett interessanti. Veru suġġett interessanti. X'inhi l-opinjoni tiegħek? X'inhi l-opinjoni tiegħek? X'inhi l-opinjoni tiegħek? Irrid nara kif is-sitwazzjoni taraha inti. Irrid nara kif is-sitwazzjoni taraha inti. Irrid nara kif is-sitwazzjoni taraha inti. Ma nistax nifhem x'qed tipprova tgħid. Ma nistax nifhem x'qed tipprova tgħid. Ma nistax nifhem x'qed tipprova tgħid. Taqbel? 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 Ma naħseb li għamil ċejn ħażin. Ma naħseb li għamil ċejn ħażin. Ma naħseb li għamil ċejn ħażin. Għandek raġun. Għandek raġun. Għandek raġun. Ekku. Ekku.
Ecco. Batlek messaggj. Batlek messaggj. Batlek messaggj. X'numru għandek? X'numru għandek? X'numru għandek? Il-mowbal bil-ħsara. Il-mowbal bil-ħsara. Il-mowbal bil-ħsara. X'ġara. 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 Fejn tlift il-mowbal? Fejn tlift il-mowbal? Fejn tlift il-mowbal? Għada nibatlek l-ittra elettronika. Għada nibatlek l-ittra elettronika. Għada nibatlek l-ittra elettronika. Insejt il-password. Insejt il-password. Insejt il-password. Insejt ismek. Insejt ismek. Insejt ismek. Int ignorant. Int ignorant. Int ignorant. Kif tista' tkellimni b'dak il-mod? Kif tista' tkellimni b'dak il-mod? Kif tista' tkellimni b'dak il-mod? Għandek bżonn lajnuna? Għandek bżonn lajnuna? Għandek bżonn lajnuna? Tista' tgħinni? Tista' tgħinni? Tista' tgħinni? Tista' iċċempel ambulanza? Tista' iċċempel ambulanza? Tista' iċċempel ambulanza?
Jiddispjaċini, ma nistax ngħinek. Jiddispjaċini, ma nistax ngħinek. Jiddispjaċini, ma nistax ngħinek. Fejn hu l-isptar? Fejn hu l-isptar? Fejn hu l-isptar? Fejn sejje? Fejn sejje? Fejn sejje? Irrid immur lura id-dar issa. Irrid immur lura id-dar issa. Irrid immur lura id-dar issa. Minn fejn tgħaddi għall-posta? Minn fejn tgħaddi għall-posta? Minn fejn tgħaddi għall-posta? Fejn il-aqreb farmaċija? Fejn il-aqreb farmaċija? Fejn il-aqreb farmaċija? Hawn xi ħadd bil-qiegħda fuq dan is-siġġu? Hawn xi ħadd bil-qiegħda fuq dan is-siġġu? Hawn xi ħadd bil-qiegħda fuq dan is-siġġu? Għandi mistoqsija. Għandi mistoqsija. Għandi mistoqsija. Nista' insaqsik mistoqsija? Nista' insaqsik mistoqsija? Nista' insaqsik mistoqsija? Ma nafx. Ma nafx. Ma nafx. Ma jimpurtax. Ma jimpurtax. Ma jimpurtax. Jekk jogħġbok erġa' għejda. Jekk jogħġbok erġa' għejda. Jekk jogħġbok erġa' għejda.
Skużani li telliftek jekk jogħġbok kompli. Skużani li telliftek jekk jogħġbok kompli. Skużani li telliftek jekk jogħġbok kompli. X'għadek hemm att? X'għadek hemm att? X'għadek hemm att? Miżewweġ? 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 Għandek arusa? Għandek arusa? Għandek arusa? Għandek arus? Għandek arus? Għandek arus? Għandi ħolma. Għandi ħolma. Għandi ħolma. Il-ħolma tiegħi ili nagħmel id-dinja post aħjar. Il-ħolma tiegħi ili nagħmel id-dinja post aħjar. Il-ħolma tiegħi ili nagħmel id-dinja post aħjar. Penġili naġa. Penġili naġa. Penġili naġa. Fejn int? Fejn int? Fejn int? Irrid immur. Irrid immur. Irrid immur. Tagħtix każ xejt ħadd ieħor? Tagħtix każ xejt ħadd ieħor? Tagħtix każ xejt ħadd ieħor? Minkejja dak li qed tgħid ma jimpurtanix. Minkejja dak li qed tgħid ma jimpurtanix. Minkejja dak li qed tgħid ma jimpurtanix. Ekku, ma nista' nagħmel xejn.
Ecco, ma nista namel xej. Ecco, ma nista namel xej. Is-sentenza tiegħek ħażina. Is-sentenza tiegħek ħażina. Is-sentenza tiegħek ħażina. Jiddispjaċini fuq dik il-biċċa. Jiddispjaċini fuq dik il-biċċa. Jiddispjaċini fuq dik il-biċċa.